Il-ġenituri Maltin li jibgħatu l-ulidhom f'ċentri edukattivi tul l-istaġun tas-sajf se jibbenefikaw minn roħs fis-servizz kif ukoll ħinijiet itwal. Dan hekk kif il-prezz ta' dan is-servizz se jkun ta' 25 euro, bil-prezz ta' sigħat addizzjonali jorħos minn €20 għal 80 ċenteżmu s-sigħa. Il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Everest Bartolo ħabbar ukoll li żewġ ċentri edukattivi dak ta' Klabb 316 u SkolaSajf se jkunu qed jingħaqdu f'servizz wieħed. Dan se jkun estiż minn 8 ġimgħat għal 11 ġimgħa fuq medda akbar ta' lokalitajiet. Il-Ministru Bartolo jispjega l-għan ta' dawn il-bidliet. Dan huwa x-xogħol li qed nagħmlu aħna biex kemm jista' jkun mingħajr ma nagħabbu pisijiet ġodda fuq il-ġenituri ntuhom is-servizz li jixtiequ huma biex ikunu jistgħu joħorġu jaħdmu. Imma li rridu nsaħħu iżjed fis-snin li ġejjin li dan is-servizz ikun ukoll servizz edukattiv biex kemm wara l-ħin tal-iskola kif ukoll matul is-sajf it-tfal ikunu jgawdu minn esperjenza edukattiva li tiswielhom għall-futur tagħhom. Il-numru ta' ċentri li joffru sigħat addizzjonali se jiżdied minn 17 għal 30 lokalità biex il-ħinijiet jiġu estiżi bejn is-7 ta' filgħodu u l-5 u nofs ta' wara nofsinhar. L-għan prinċipali ta' Klabb 316 huwa li jkopri l-ħin battal ta' wara l-iskola sakemm il-ġenituri jispiċċaw mix-xogħol u jipprovdi ħarsin anki waqt il-ġranet ta' vaganzi. Ma' dawn it-30 ċentru se jkun hemm 34 ċentru ieħor ta' SkolaSajf. Iċ-ċentri ta' SkolaSajf se jkunu miftuħa bejn it-8 u nofs ta' filgħodu u nofsija ta' wara nofsinhar. Intant, it-tema magħżula mill-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi għal dan is-sajf hija Kaleidoskopji Mediterranji, tema li se tkun qiegħda tesplora r-reġjun tal-Mediterran minn aspetti storiċi, ġeografiċi, soċjali u kulturali. Din is-sena din il-fondazzjoni naqdet mal-Fondazzjoni Valletta 2018 u l-Heritage Malta biex tħejji programmi ta' attivitajiet edukattivi u divertenti fl-istess ħin.